Sal-aħħar ta' din il-ġimgħa il-Gvern se jħabbar aktar skemi ekonomiċi biex jgħinu lin-negozji u lil dawk li jaħdmu għal rashom. Dan ħabbru l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri f'messaġġ li għamel fuq il-midja soċjali brabta mal-aħħar żviluppi dwar il-coronavirus u li taħallu impatt ekonomiku f'pajjiżna u mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Sal-aħħar ta' dil-ġimgħa se nniedu miżuri oħrajn indirizzati sabiex ma jintilfux l-impjiegi. Filwaqt li fakkar f'miżuri li ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela fosthom il-posponiment tal-ħlas tal-kontijiet li jiġu dovuti fix-xahar ta' Marzu u April u dak tal-ħlas tal-bolla, il-Ministru Xkembri qal li ma jaqbilx għax il-Gvern ġemma 600 miljun euro mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment, allura għandna nużaw dawn biex jagħmlu tajjeb għat-telf tan-negozji tagħna. Ikun immatur ħafna li għax ikollok il-flus imġemmajn taqbad tonfoqhom bla doċċ mal-ewwel awġ li jiġi għal wiċċek. Nafu x'qed nagħmlu u se nagħmlu dak kollu possibbli biex inkunu ta' spalla għan-negozji, saħaq il-Ministru Silvio Xkembri. Qal li ma jistax ikun li meta minna żmien twil sejrin tajjeb, in-negozjant żamm il-profitti kollha u issa jaqlaħħa il-ħaddiem. Spjega kif kulħadd irid jerfa' parti mill-piż u l-ħaddiema jridu jkunu flessibbli u jaħdmu id fit ma' min ħaddimhom. Il-Ministru appella wkoll in-negozji biex dawn jużaw sew iż-żmien ta' bħalissa. Tajjeb li dan żmien jintuża biex dak li ma stajtux tagħmlu waqt li kontu bla nifs b'ekonomija b'ritmu b'saħħtu maġġel tagħmlu issa. Tajjeb li naħsbu f'ċertu xogħol ta' upgrading li jista' jsir bħalissa. Fis-servizz, fl-infrastruttura, fl-apparat u fis-sistemi tagħna. Tajjeb li naħsbu kif nistgħu nużaw dan iż-żmien sabiex inħarġu l-ħaddiema tagħna biex ikunu jistgħu jagħtu servizz tal-livell ogħla hekk kif l-ekonomija terġa' tirritorna n-normal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.